Charles Muscat magħruf bħala l-Pips ħareġ mill-ħabs fil-25 ta' Lulju li għadda wara li minn sentenza ta' 25 sena skonta biss 15 għaliex intqal li kellu kondotta tajba. Il-ġurnal kulħadd żvela li kemm dam il-ħabs il-Pips instab pożittiv għad droga. Apparti minn hekk huwa qed jistenna biex jgħaddi ġuri fuq akkużi ta' importazzjoni ta' waħda mill-akbar konsenji ta' droga. Il-każ kien ġara fl-2002 meta waqt li kien il-ħabs flimkien ma' persuni oħra fosthom Leli Camilleri l-Buli, Mario Camilleri l-Imnieħru u Alfred Buġejja l-Porporina ikkomplotta biex jimporta f'Malta 4 kilogrammi kokaina u kilogramma kannabis. Fost il-persuni li kienu involuti f'dan il-komplott kien hemm il-mara tal-Pips, Yvette, li f'Novembru tal-2002 tqiegħdet taħt qatt ta' akkuża. Il-Pips mhux l-ewwel darba li xellef difru mal-pulizija. Instab ħatu wkoll possess u traffikar ta' kokaina li żammandu spara arma tan-nar mingħajr il-liċenzja tal-pulizija li jeddet lil ħaddieħor b'xi delitt u li volontarjament għamel ħsara d-dannu ta' persuni oħra. Fil-bidu ta' snin 90 huwa kien implikat ma' Mejnrat Kallejja fl-importazzjoni tal-kokaina ma' Leli Camilleri l-Buli huwa kien inqabad ħireġ mill-Marokk b'60 kilogramma kannabis. It-tnejn li huma kienu semmew ukoll fil-każ kollu ta' Ciro del Negro bħala l-ħbieb ta' Etienne Gatt li jiġi t-tifel tal-eks Ministru Nazzjonalista Lorenz Gatt. Qabel ħareġ mill-ħabs il-Pips kienet jiskonta sentenza wara l-instabħati illi qatel lil Alfred Grima u lil Leli Sultana fl-1994. Fit-28 ta' Settembru tal-1999 Charles Muscat il-Pips kien weħel 25 sena ħabs li minnhom skonta biss 15-il sena minħabba kondotta tajba. Fl-2008 meta kien għadu l-ħabs, il-Pips kien weħel 8 xhur ħabs oħra u mmultat €500 wara li ammetta li traffika l-eroina.